L-anja tal-miliet u lejl ta' skiet jew kif jafa kważi kulħadd Silent Night, propju llum lejlet il-miliet tagħlaq 200 sena minn meta ndaqqet l-ewwel darba. Din l-anja li l-isem oriġinali tagħha hu Stille Nacht, Heilige Nacht, hi xogħol li Franz Xaver Gruber ikkompona fl-1818 fuq il-kliem ta' Joseph Mohr fil-belt żgħira ta' Oberndorf, Salzburg fl-Awstrija. Din l-anja ġiet esegwita l-ewwel darba fil-Knisja Parrokjali ta' San Nikola f'Oberndorf, raħal żgħir fuq ix-xmara Salzach fl-Imperu Awstrijak u llum parti mill-Awstrija. Fl-1817 assis żagħżugħ Father Joseph Mohr kien mar fir-raħal ta' Oberndorf u kien kitab il-kliem ta' din l-anja s-sena ta' qabel. Il-melodija kienet komposta minn Franz Xaver Gruber li kien il-kap tal-iskola u l-organista ta' Arnsdorf, raħal fil-qrib. Kien ftit qabel lejlet il-miliet li Mohr għadda l-poeżija ċkejkna li kien kiteb u talbu biex jimmużika ħielu u jagħmilha akkumpanjament għall-kitarra biex tkun tista' tindaq matul il-quddiesa tal-lejl tal-miliet. L-isem ta' Joseph Mohr ma kien instema' qatt sakemm fl-1955 kien instab manuskritt bil-kalligrafija tiegħu. Dan il-manuskritt kien jgħid li Mohr innifsu kien kitab il-kliem tal-anja fl-1816 meta kien qed iservi fil-Knisja ta' Marja Pfarr. Dan il-manuskritt ikompli jgħid li l-melodija kienet komposta minn Franz Xaver Gruber fl-1818. Min hemmhekk l-anja komplet tinxteret madwar l-Imperu Awstro-Ungeris, il-Ġermanja u l-kumplament tal-Ewropa, sakemm fl-1859 ġiet esegwita l-ewwel darba fl-Istati Uniti fi New York. L-ewwel traduzzjoni ta' Stille Nacht, Heilige Nacht saret fl-1859 minn John Freeman Young, assis tal-Knisja Episkopali li kien għaddett mal-Knisja ta' Trinità fil-Belt ta' New York. U kien kitab u pubblika l-ewwel traduzzjoni bl-Ingliż li l-verżjoni l-aktar komuni fid-dinja kollha. Flejlet il-miliet tal-1914 fl-eqqel tal-ewwel gwerra dinjija, il-moti ta' Silent Night, kantata bl-Ingliż u bil-Ġermaniż mis-soldati fuq il-fruntiera, siktet il-kanuni u għal jum wieħed il-gwerra waqfet. Illum il-ġurnata din l-anja ġiet tradotta f'140 lingwa differenti, fosthom il-Malti. Fl-2011 din l-anja tal-miliet kienet iddikjarata mill-UNESCO bħala wirt kulturali intangibbli.